7 sidin ta' negozji resqu rikors fil-primawla tal-qorti ċivili fejn qed jitolbu ħlasa d-danni li ilhom isofru sentejn sħaħ, dan meta triq il-kbira li hija triq ewlenija fil-Mosta kienet ilha għaddejja b'xogħlijiet sa mill-2020. Is-sidin sostnew li triq ingħalqet għall-ewwel darba f'Novembru tal-2020 u reġgħet infetħet f'Diċembru li għadda. It-12 persuna li n-negozji tagħhom jinsabu f'din it-triq preżentaw il-każ kontra Infrastructure Malta, Transport Malta, il-Kunsill Lokali tal-Mosta, Carmel Vella Limited kif ukoll kontra s-Sindku Laburista tal-Mosta, il-Perit Christopher Grek. L-ewwel seduta brabta ma' dan il-każ mistennija tibda tinstema fis-6 ta' Lulju quddiem l-imħallef Giovanni Grixti. Tal-ħwienet qed jgħidu li x-xogħlijiet saru bit-traskuraġni u mingħajr esperjenza, kif ukoll il-mentaw li minħabba x-xogħlijiet huma sofrew telf sostanzjali ta' negozju, anke minħabba l-fatt li din it-triq kellha saħansitra titħaffer darbtejn. L-applikanti f'dan ir-rikors qalu li minkejja li fehmu l-iskala u l-importanza tal-proġett, ix-xogħlijiet kienu qed isiru minn ftit ħaddiema u f'xi każi kienu jkunu 2 biss fuq il-lan tax-xogħol. Huma qalu li mhux biss ma sar l-ebda pjan ta' devjazzjoni tat traffiku adegwat għat-tul tax-xogħlijiet, iżda wkoll ma sar l-ebda pjan ta' kontingenza f'każ ix-xogħlijiet idumu kif fil-fatt seħħ. Is-sidin diġà ppreżentaw protesti ġudizzjarji f'Mejju u Settembru tal-2022, madankollu saħqu li l-awtoritajiet ma ssodisfawx l-obbligi tagħhom. Il-każ kien ippreżentat mill-avukati Jason Azzoppardi, Chris Bussietta, Elaine Sammut u Karl Mikallef.